Fid-dawl li pajjiżna qiegħed għaddej b'diskussjoni dwar il-legalizzazzjoni tal-użu tal-marijuana, jekk tħossok għadek mhux infurmat biżżejjed fuq is-suġġett, l-istudenti universitarji fil-kors tal-liġi tal-Għaqda Elsa Malta ħejjew dak li qed tfittex. Dan hekk kif l-Għaqda ġabret riċerka li tqabbel liġijiet differenti ta' pajjiżi liberali f'dan ir-rigward. One News tkellem ma' dak li mexxa t-tim ta' riċerkaturi tal-istħarriġ li Maksisa li saħaq kif pajjiżna għandu ċans li jkun l-ewwel pajjiż li l-liġijiet tiegħu jkunu l-aktar iqarbu lejn programm holistiku. Dan minħabba l-fatt li s'issa l-ebda pajjiż m'għandu programm sħiħ. L-ebda pajjiż ma għandu il-full program. Aħna minna riċerka fuq Colorado, California, Portugal, anka the Netherlands. L-ebda pajjiż ma għandu tgħid is-sistema perfetta. Jiġifieri forsi nieħdu minn dak it-tali pajjiż, nieħdu forsi mill-ieħor u aħna nikkreaw is-sistema tagħna. Jake Camilleri, direttur għal politika soċjali u pubblikazzjonijiet legali, saħaq li f'diskussjonijiet li kellhom mal-gvern mir-riċerka ħareġ li meta niġu biex infasslu l-liġi l-ġdida irridu noqogħdu attenti li ma nikkupjawx il-liġijiet ta' pajjiżi oħrajn jekk irridu li pajjiżna jkollu liġi li taċċevola s-soċjetà tagħna. Hija importanti li ma nħawdux is-sistema Maltija ma' daw il-pajjiżi kbar bħal Colorado u California li apparti il-kobor u l-ammont ta' nies li hemm fil-pajjiż ċertu affarijiet bħal mentalità valuri huma kompletament differenti. Jiġifieri il-każ li qed naraw aħna li għandna bżonn xi ħaġa proprjetà bl-Ingliż tailor-made for our country. Intant l-aħħar sezzjoni tar-riċerka mħejjija mill-istudenti tgħid li pajjiżna għandu jieħu triq li għalkemm l-użu tal-marwana jkun regolarizzat tinħoloq sistema f'pajjiżna fejn dan l-użu jkun meqjus bħala problema soċjali u tingħata l-għajnuna meħtieġa. Minflok ma inti dina tikkastiga tal-li qed tagħmel tal-użu personali, ikun hemm pereżempju kliniċi fejn il-persuna tista' tieħu d-droga taħt medical supervision u dejjem aħna naqsu l-ammont ta' droga li qed tieħu. Dina ħadmet pereżempju fl-Iżvizzera ftit ta' snin ilu wkoll li inti ma tistax tieqaf kif jgħid l-Ingliż cold turkey waħda u spiċċajt. Li inti jkollok lajnuna li bil-mod il-mod taqta' il-vizzju u mhux ikun hemm tabu dwar is-suġġett għax it-tabu nkella jwassal li aħna ma nitkellmux fuqu. Dan ikompli juri kemm dan is-suġġett huwa wieħed serju, madankollu huwa minħabba dan il-fatt li pajjiżna ma jistax jibqa' jaħrab minn din id-diskussjoni. Diskussjoni li twassal biex kif sar f'setturi oħrajn tkompli ssir bidla f'pajjiżna.